Permess tal-programm ta' finanzjament Interreg Italia-Malta 2014-2020, laqdiet volontarji gawdew minn dawn is-swali. Aħna mill-proġett li għamilna l-Anise kienu żewġ aspetti partikolari li ħarġu minnu dan u li l-benefiċċju tagħhom mhux biss ħadniehom ovvjament waqt il-proġett imma baqgħu ħajbqgħu iservu. Wieħed minnhom kien l-aspett ta' ħabs. Ġifieri aħna konna ħriġna bil-kunċett ta' ħabs fej importanti għal laqdiet ikollhom fej jiltaqgħu. Ġifieri xi ħaġa li ħafna mill-laqdiet speċjalment iż-żgħar importanti għalihom li jkollhom fej jiltaqgħu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-operazzjoni tagħhom u jmexxu laqdiet jiltaqgħu mal-membri tagħhom. Allura aħna anke tramite dan il-proġett stess ikkreajna żewġ postijiet, wieħed il-Belt u wieħed ir-Rabat, b'tali mod illi dawn ikunu jistgħu jilqgħu 24 siegħa kuljum il-ġimgħa kollha, prattikament qaddiet li għandhom bżonn spazju fejn ikunu jistgħu jiltaqgħu. Fil-fatt il-proġett kien aħna konna ma' tliet imsieħba oħra, tajjeb illi huma kienu ġejjin ukoll mill-SMEs li sied fil-fatt aħna konna l-unika sieħeb illi konna mill-aspett ta' volontarjat. Tajjeb, allora aħna kien l-aspett li kien hemm speċjalment bejn Malta u Sqallija anka dan l-iskambju ta' il-mod kif naħdmu, il-mod kif nopparaw u fl-istess ħin l-istess qaddiet ukoll jaħdmu flimkien.